Ftit wisq, tart wisq. Qatt fadal ħafna xi ġiċċarat. Se nibqgħu għadejjin bid-direttivi. Daw kienu l-ewwel reazzjonijiet tat-tobba u l-infermiera li fl-aħħar jiem kienu qed jappellaw lill-Gvern sabiex iwaqqaf minnu fih l-attivitajiet tal-massa. Wara l-Ministru tas-Saħħa u Deputat Prim Ministru Krisfern f'konferenza tal-aħbarijiet imsejħa l-ħamis filgħaxija ħabbar standards ġodda dawk fil-qasam mediku għadhom imħawda b'dak li tħabban u qed jistennew aktar kjarifiċi. Fil-konferenza l-Ministru Fern naqas milli jieħu deċiżjoni ċara dwar dawk li huma l-attivitajiet tal-massa iżda dawn l-istandards ġodda li issa m'għadhomx linji gwida jew direttivi qed jitolbu li f'attivitajiet bħal tiġijiet ma jinġabrux clusters ta' aktar minn 10 minn 16 xulxin. Skont dawn l-istandards il-limitu issa huwa ta' mhux iżjed minn persuna kull 4 metri kwadri f'sit ta' attività. Madankollu f'attivitajiet tal-massa oħra sal-Gvern tefa' responsabilità fuq l-organizzaturi li se jkollhom jiġbru wkoll il-kuntatti ta' kull minn qed jattendi biex kun jista' jgħaddi din l-informazzjoni f'każ li jkun hemm bżonn li jsir il-contact tracing. Dawn organizzaturi issa jridu jagħmlu eżerċizzju ta' risk assessment jekk is-sit tal-attività jiflaħ aktar minn 100 persuna. Madankollu u minkejja dawn l-standards li tħabbru dawn mhux se jkunu infurzati bil-liġi. Fl-ewwel reazzjonijiet tagħhom it-tobba qalu li dak li ġie mħabbar huwa ftit wisq tard wisq. Dawk il-concerts kbar li qed ibeżżaw il-kulħadd eluf ta' nies ħansejħilhom hekk imħawdin jiġġeraw mat-toroq sewwa. Dawk basta wieħed kull 4 square meters ma jimpurtax, ma naqblux. Tieni ħaġa mhux joħroġ l-ebda regolament u l-ebda multa. Ma naqblux. Lob ta' tfal. Le mhumiex aċċettabbli. Jiġifieri aħna d-direttivi se jibqgħu, għada se jintaqal l-Kunsill fil-għodu u ħan iffinalizzaw id-direttivi għal nhar it-tnejn. Min-naħa taħħal Union tal-Infermiera wkoll uriet tħassib u qalet li dak li tħabbar ħalla ħafna mistoqsijiet fl-imħuħ tan-nies u l-Gvern qatt irid jiċċara ħafna dubji. Kif waqt parti li kulħadd waqt parti jkun hemm element qawwi ta' xorb alkoħoliku, persuna ħażhom id-distanza ta' 4 metri li ħabbar il-Ministru fuq il-partiż li ħajkun hemm. Il-fatt li għandek avveniment li jam il-promotion qawwija alkohol u bat li pretendu li dan iżhom distanza ta' 4 metri. Għalina għadu l-Ministru tispjega barra minn hekk ħaġa li tħalla barra huwa li ġejjin partis li ħajkunu ħafna minnhom residenti barranin, ħajkun hemm ħafna nies barranin li tisemmi parti kbir fejn saħan sitta ġejjin xi anke xi 1500 Ingliż. Kif se jkunu jafu dar-regolamenti tal-400 metru u mhux iktar minn gruppi 10. Jiġifieri qatt fadal ħafna klarifiki u l-issa ngħid li f'dan l-istadju l-emmen mhux se tħassar l-ebda direttivi. Kemm l-Assoċjazzjoni tat-Tobba kif ukoll il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel qalu li dawn l-istandards ġodda mhumiex biżejjed u ż-żewġ entitajiet se jibqgħu għaddejjin bid-direttivi li kienu ħabru. Intant Chris Fernal darba oħra reġa' tenna li mhux se jkun qed jippubblika r-risk assessment reports li saru qabel ġew rilaxxat il-miżuri f'Ġunju li għadda. Iżda issa qed jitlob risk assessment reports lil min jorganizza xi attività.